Il-teatru jtini l-enerġija. Jiena Redeemer Galja, illi fil-qasam tat-teatru prattikament minn eta żgħira minn dejjem. Fejn illum il-ġurnata wkoll qed nieħu ħsieb il-grupp tiegħi li huwa RCK Entertainment fejn tellaw diversi produzzjonijiet kemm teatrali u llum il-ġurnata anke televiżjoni. Mazza dik bħalissa! Tajb li ngħidu li aħna bħala production dejjem naħsbu f'xi għaqda oħra. Infatti bħalissa għaddejjin gas down fuq il-pantomima, komplu għaddejjin bil-preparamenti, hija Iżbejħa u l-Ġurdin illi ħatittella nhar il-12, 13 u l-14 ta' Deċembru ġewwa Teatru ta' San Vincenz. Apparti l-pantomima wkoll ħajkun hemm villaġġ tal-Militar Mat fejn dan kollu qed jittella brisk puttin u kers. Ovvjament in-nies apparti li ħajġu ħajħdu gost, finalment ħanejnu l xi ħadd ieħor ukoll. Dak kien il-motto wara li naħloqt il-grupp tiegħi, jagħtina apparti li tinferraħ in-nies dawk li ġejjin jarawna, qegħdu nferħu wkoll xi għaqda oħra. Televiżjoni u t-teatru huma parti sostanzjali minn ħajti fejn aħna bħala familja qegħdin kollha kemm aħna involuti biex immexxu il-grupp tagħna RCK Entertainment fejn hemm it-tifel Kieran jieħu ħsieb reklamar, ritratti, videos, editing, jiġifieri dak kollu li n-nies qegħdin jaraw fejn aħna tidħol publicity. Dak kollu jgħaddi minn taħt idejn it-tifel, ovvjament bil-koordinazzjoni miegħi u l-istampa finali qed joħroġ hawn. Inkluż ukoll għandna miniseries ġej li ħajoħroġ aktar tard f'Diċembru fejn iffilmjah u editjahu wkoll. Il-mara minn banda l-oħra bħalissa qiegħda gas down fuq il-villaġġ tal-Milied fejn qed tuħsib il-villaġġ tal-Milied fejn in-nies ħajkollhom l-opportunità malli ġew il-pantomima minn wasal qabel flok qatt hemm jistenna. Għandu villaġġ jistennieh fejn hemm bouncy castle, balloon modeling, cookie exchange tajjeb illi nsemmu x'inhi. Qed inħeġġu l-itfal iġibu magħhom pakett galettini u mbagħad aħna f'isem Santa Claus ħajkun hemm Santa Claus, dan ħajtihom cookie lura. Dawk il-galettini kollha li ħaniġbru aħna ħadduhom l-itfal tal-istitut. Ġisem oħra minnija ħadmet u rajna tfal bid-dissima fuq wiċċhom. U ovvjament it-target huwa li ikonna aktar mis-sena l-oħra. Il-teatru jtini l-enerġija. L-enerġija dak kollu li ikollok bżonn biex iniżillek bis-sima fuq wiċċek.